Kif qed lek, kollox skixxift. U meta sirt naf li professur Paul Bonello sifer, irranġajt ma min kelli nirranġa biex nfittex nidħol b'emerġenza fl-Istar San Valentino. Bħala pazjent, intendi. Kif? Le, rrid li nippjana kollox minn hemm ġew stess. Hemmhekk mhux laqwa li x-xaħħa ma tħallas tajjeb. X'inhu? Ekku, il-profs li l-Dr. Briffa ħalla minn floku, kif xtaqt jiena. Nejlek li fuq kollox tkixxift. Tistħajlu xkora basal tal-fax u tinduna li fid-dinja x'inserta sab il-wisa? Inserta, kif rittu jien, traskorat u moħħu żurzija. Vodi riġez, kif qed tajt int, jekk inqaxxu s-suf u nibdlu leħen uħxol li għandu ma jibqa' feħ tifel kbirux. U bl-ismijiet jafhom taf. Ħanajdlek Napoleon, Bosson, Vaubois, asma fx beda jsemmi iktar xej. Minn mindu ġitu fl-uffiċċju l-gvernatura. Gvernatura ngħidula Martu Pamela, minn mindu daħleti, ħarbtitu daqshekk. Tatu rasu, bil-seħles minn naġu. U ċorta ġitu għaw kaħla ma djulu. Xej, bejnietna, waħlet frasa li qiegħed jitħaq biha ma neżma sallhom. Ċess, nibdu diskors. Aħjar qabel naqilbu moħħna ħna wkoll. ċess, irridek tagħti daqqatajn lil dawk iż-żewġ pazjenti illi hemm f'ward number 2. Fil-ġimgħa li għaw, jien xbajt narhom jiġru fil-kuruturi fiswali, issa ma rridx narhom iktar bajnejja, ma rridx narhom iktar. Biex ma tarhomx aktar bajnejk, tittaħinnu ċeli tal-vista, Ċess, u naħseb jekk inneħħeħ jienu nisel it-tara ġikun aħjarux, m'għandekx tagħmel ċensux. Bil-flessibilità tax-xogħol m'għandix nagħmel Dr. Briffa. Għattilek darbuħra jħassra Dr. Briffa li pazjent bħal huwa Billy Calafato bil-mod biex iġibu f'postu naħlef li dak kangaru kien ġej. Mawx għalik. Eżatt. B'xi mod jew ieħor suppost sigurtà li ħalla il-professur tkun spiċċata għal kollox. Dr. Briffa responsabbli mill-uffiċċju tal-professur. Is-serqa b'xi mod jew ieħor inwettaha, żgur. Lea, aħjar Lea. Aħjar ma ċempilx il-hawn. Kif? Nibda nċempillek jien kuljum. Ekku, qabel ma nwettaq is-serqa għandi bżonn nosserva u niffilmi għal kollox u l-kulħadd. Iva, fl-uffiċċju ta' professur Bonello għandi bżonn nidħol bl-adba tiegħu bl-inqas inkwit possibbli. Ekku, tisma' minn għandi. Iva Renz, kif għadt inti? Jina lija ma narax xejn ħażin billi qegħdin daqshekk qrib xulxin. Imma dik ma tlix tħoss meta tkun qrib tiegħi. Ma tlekx għax ma rridx li terġa' tibda tistħi minni. Imma xorta naf? X'taf? Naf illi jienu intirna hekk ħaġa waħda. Bħalissa għandi isu hemm xi ħadd hawnhekk qed iħabbat biex joħroġ. Iftaħlu. Le naf xi trid tajt Teres. Inti tittajt li jienu intirna ħaġa waħda. Bħalissa taf x'għamilt li. Ħanta ftit imurna dak il-bib. Ma possibbli Renz, inti qatt ma ndunajt għaliex ġejja u sejra hawnhekk din is-sala. Forsi minħabba il-flexibility of work. U le, x'intħawwat u tgerfex. U minn fuq dik is-sodda. U ħaddanni waħda miegħek Renz. Le, stenna, fejnhom il-kapsoli? Ħallik mill-kapsoli issa. Issa għandek lili.
Issa żomm ruħek naqakalm ta' ċensi. Nżomm ruħi kalm. Tafx isek qed tgħidli, Dr. Trapani, żomm il-bot minn ċetta tiegħek, daqshekk qed tgħidli biex nżomm ruħi kalm. Nżomm ruħi kalm meta ma nistax ngħaddi minn imkien. U ħanajdlek taf, ma rridx nismaħħak ta' din il-kelma ta' ċensużata daqshekk. Ara hi ċens mhux biex naqtalek qalbek imma mhux lakemm jintnesa u jinqata' tagħlaq ta' bniedem. Ma jaqtaw ikollhom taf. Jaqtaw għax l-ewwel wieħed illi għajjat li ċensużata tieħed deċiżjoni x'nagħmel u taf x'nagħmel? X'tagħmel? Niknes u naħsel il-kuruturi tal-isptar bieħ, daqshekk. Kofru apparat tal-pressjoni. X'għad? Watlek ma lejn xirrid ngħid. Għaddej, Dr. Jelly. Dr. Jelly mhux qiegħed Ford numru 1, qiegħed Ford numru 2. Jom kienet jisbaħ mill-oħra. Stenna ftit id-Dr. Jelly. Issa li ġej kelmek hu. U dan taf għaliex? ċens. Għax għandi ftit mixja, daqsxejn sofistikata dak kollu le, jien bħalek naħsibha ruħi. Kif? Beħsibek kull min jgħidlek Dr. Jelly taħsel u tiknes il-kuruturi bieħ. Ma kemm int kiesa, jinqas kapaċi nimsaħ ġiex tannuċċali. Fuq kollox mhux kulħadd jimxi kif irid u kif jidillu. Hawn pereżempju min jimxi infettaħ, hawn min jimxi maġel, hawn min jimxi qisu l-10 u 10. Eżatt, kulħadd jimxi kif inhu destinat li jimxi le. Daqshekk hu skont l-istil tiegħu. Isma' wara kollox iż-żegliga tiegħi jekk wieħed jista' jikklassifika l-mixja tiegħi hekk. Hija parti intrinsika minn proġett ġenetiku bioloġiku sensittiv fl-aħħar mill-aħħar. Inti tifhimha? Le li qatt issa ma fehmx kelma. Ma jimport ħanajlek ukoll mbagħad imma mhux aħjar milli wieħed jimxi imkarkar u mitluq bħal topopotamu. Pereżempju, ħansemmlek il-Dottor Briffa. Dottor Briffa x'gost fih ħajt. Xejn. Abbad fuq kollox, inti għandek kull dritt illi timxi kif trid inti timxi. Mhux hekk. Insomma kif inhi? Min? Il-pressjoni. Il-pressjoni tajba. Għallet. Zamma sintendi meta wieħed iqis fuq minn ġiet iċċakkjata. Insomma, jiena nirringrazzjak obbligat xi ħaġa. Umur int mhux obbligat. Insomma, nirringrazzjak. Jiena dejjem les li naqdik mill-koxxa lilek. Grazzi ċens. Mela x'inhu hekk sewwa. Il-pazjenti jgħidu waħda fl-artu l-oħra fis-seba' u jgħidulek għallajnuna u inti hawnhekk tiċċaċċra. Sewwa tngħid jien, Smajta? Da żgur li smajta, isma' nersi, il-kelma tiċċaċċra ma tantx ixir għal dal-isptar ta'. Mbagħad fil-preżenza ta' Dr. Trapani. Eżatt, preċiżament. Ners, nitolbok tirtiraħi. U kamon, laqas li qegħdin f'xi seduta parlamentari. U ħallek minn kamon, ners, tara, titiżżomm f'moħħok il-lingwaġġ f'dan l-isptar. Permettu li waħda. Hello, Iva, Dr. Trapani, eħe. Tassew? Da żgur, mela. Ners, għandek raġun f'kollox, ħita, ċens, aqbad kollox umur magħha. Immur magħha saw. Bil-mod, Kollox sew, imxi. Mhux hekk biss, imma aħna tal-aqda viżitaturi nħossu illi n-nies li aħna nirrappreżentaw għandhom ikunu aktar stmati. U għandhom jiġu servuti bit-tej u bil-kafe skont il-gosti tagħhom u ma jkunu qegħdin preżenti qrib il-pazjenti illi jkunu marru jżuru. Jiġifieri din trid illi l-viżitaturi ikunu servuti bit-tew bil-kafe. Eżatt, Sur Direttur. U għandi nifhem illi batet lilek hawnhekk biex tirrapportala ir-reazzjoni tiegħi, u x'hekk? Ekku, għax kieku kienet tibatlek feks. Għedra tħallina trid. Kif? Bil-ħaġa u t-teftif. Dimma min taħseb li qiegħda tagħmilha ħajt. 4 tiem oħra din naqra sa tispiċċa biex tgħidilna inwaħħlu warda fuq il-pavru ta' kull min jiġi fl-Isptar San Valentino. Ma tarax le. Ma jistax ikun għajdilha tħallina. X'ġifieri? Tan-nanna bil-bandieri. Tan-nanna bil-bandalori. L-Isptar San Valentino infetaħ għas-servitu tal-pazjenti propju fil-bidu ta' dan il-millenju. U mhux biex kull min fettillu jgħaddi jieħu bazza hawnhekk inkunu nistgħu naqduh. Ma tarax, għajdilha tinsiha din il-biċċa trid, għajdilha tinsiha. Din biċċa bla sens. Talba insensata. Isma' x'ħabta għandek bażwar kollox int. Murġibek tagħmel xi translation mir-Russu għal-Malti. Murra kif tgerfex kollox. L-ewwel qed għandek tifhem illi segretarja qiegħda mhux biex tniżżer kelma b'kelma dak illi jkun qiegħed jingħad waqt il-laqa. U aktar, mhix qegħdem biex taqleb ta' taħt fuq dak li jkun qiegħed jingħad. Din reazzjoni negattiva, Sur Zammi. Iva negattiva, mela x'inhi negattiva? Permetti li naqra ħalli nara x'qant li meta jkun hemm reazzjoni negattiva. Żomm naqra taħ nara. Nara sibta. Qant li jekk titkessaħ. Nitkessaħ. Ġej il-riżulti jissejħ ma triġu ukoll. Isma' li x'ħasbitni xi daqsxejn ta' noti. Ħares biċċira lejh. U minnar ma sellimlu, jitlaq il-barra f'ħeffa kbira. Stenna, Frit.
ejja nippruvaw naslu f'xi forma ta' ftehim aktar ċivili, ftehim amikevoli. Amikevoli x'inhi? Maħna qasta f'xi tfisser amikevoli? Etta jan ignoranta? Skużani, mhux dan li rrid tinfisser, sinjorina, ara. Mhux dan, no. Mhux ta' minta? Ma insomma. Allura, sa ngħidilhom biex nevitaw il-gazzetti. Il-gazzetti? Il-gazzetti? Għajdila illi il-direttur ġenerali se jistudja bir-reqqa talba tagħha, gazzetti. Anzi, le, taf tajdila, għajdila illi il-proposta tagħha hija eccellenti, hija tassew eccellenti u aċċettabbli, u jien se naċċetta bil-qalb kollha. Irġa' repeti l-aħħar żewġ kelmiet ħanara. Bil-qalb kollha. Proset, mawx għalik. Proset, mawx għalik. Minn daqxej ta' tifla għada ħirġa mill-kindergarten l-Sur Gilbert Zambit, direttur ġenerali ta' San Valentino. O mela, le. Mwallu kafe eswed bistaf. Kafe jagħmel l-nervi Dr. Briffa u nispiċċa nervuża bħal ċensu. Kallu sew ma neħdux kafe, neħdu ġelat, mejna ta' ċikkulata, bil-karawetti mfarra fuq, jew kellha tal-strawberry, jew tal-vanilla. Grazzi. Imma id-dieta ma tippermettilix li nirkbek. Li kont minn flok taf x'nagħmel Dr. Briffa. Nipprova niddobba calculator u noqgħod notti l-ġranet li baqalek biex tara kemm fadallek biex tkun intitolat għal-karta anzjana. Ejja, bella, Iva. Xkonna għadin najdu? Mux fuq dik il-bicċankwiet? Fuq kalafata, Le, dak mux bicċankwiet, dak kaxxa infernali. Jena kont qed ngħidlek fuq Oreste Balzan, dak il-video kamera mini audio u x'naf jien iktar insomma, s-soltu tiegħu. Ġovan, darboħra fella it-te kollu fil-plattina biex tevita l-pis ta' kikra bojda. Immaġinak li qed tixrob mill-biqja tal-asafar. Ir-roda u l-biża li jitfaċċa ċensu. Ma nafx ta' fiex l-istorja. Isma' ners, rigward il-karattru ta' Oreste ma tli xejta. Pazjent kwit ħafna, immaġinax, isu wieħed ħireġ mill-kamra tal-operazzjoni stendut wara xi operazzjoni li ma rnexxietx. Imma meta jobromlu jinżel mis-sodda jibda jiġbed bil-video il-kull min jara u kull imkien. Buongiorno. Ikolli ngħid fuq Balzan qegħdin titkellmu xi? Preċiżament, Dr. Leone, inti xi tgħidilna? Tara, skont dan ir-rapport mediku, Oreste Balzan iktar qiegħed ibati minn disturb mentali milli minn infezzjoni fl-imsaren kif indikanna fil-bidu. Fil-fatt veru taf, id-dem m'għadux daqshekk koli. Jien ħanajdilkom. Jiena naħseb li biżbalġi fl-istart. Ma ngħidux klim bħal da, please. Sitwazzjoni finanzjarja ħażina issa perda l-istar hemm bżonn li naċċettaw kull pazjent li jiġi hawnhekk. L-importanti li jdina xi ħaġa x'nieklu. Ġifieri saħansitra dawk li jiġu għall-kura tal-kallijiet, għajt int? L-importanti li nimlew is-sodod. Xeħlew. Le, din ma tiġobniex din l-idea ħieta. Għax allura San Valentino se jispiċċa bħal berġa fejn iqasmu il-mistura għal-ħafas jew kellha xi kaxxangwent għat-tarex tal-murliti xkull waħda. Ara, Dr. Leone, Nesba Sallo kienet qed tgħidli li Balzan qed jagħmel xi tratti kif ngħidu ħanaq xi waħda strambi, video, eċetera, eċetera, eċetera. Jien nista' nikkonfermah. Le, li ma toqlix. Laqas lili. Ġovan, għamilli pjaċir jekk jogħġbok, tiddaħax.
Doktor Briffa, ċesu. Għax ħalli najdilkom xaħ. Id-dinja ġes. Għalix ċemplu li għalu li ċetta tiegħi waqat f'saqajja stess bħalma ġili jiġri lili u edha minn xugna fl-art fil-bitħa hemmhekk. ċetta minni. ċetta l-mara tiegħi. Inti mizzawġ, nsejt li mizzawġ. Ara, ma mandex għalfejn ta' tabda l-pandemonju kollu. Mur, anzi ara, ħadċi vetta kardi. Mur ara xiex nara, mur. Għalli fidħja, inxuri ħatintu. Mur, ċens. Mur. Mur minni għal joħdu l-mokkux bieċamilt. Flok ċifetta l-karozza tajtu ċifetta l-iskrivanija. Mur buzilla li fejn poġġejt ċifetta l-karozza ma nafx. Jak ġejt bija fuq kollox. Iftaħad il-kaxxa ċikkolatini. Inti kompli? Darba smajta tajt li anka dawk li mamulin ta' ħorrox borrox għandhom bżonn imħabba aktar minn normal. Ġifieri f'kelma waħda da prova jħajjara tiġi tieħu ġilat miegħu jaħanexlu obsora bih. Min dak mawx minnu boqqa brodu daqsu f'dan l-isptar. Isma' seħbek fejnu, mhux qed narah jien. Dak bħalissa aktar fis-sala tal-maternità jkun milli hawnhekk. Ara, f'kemm kien seqqartas kollox, iffissa fuq l-infermiera Teresa. Dak baqa jibda dak il-kapsoli. Sabhom tajbin hija u issa jgħidet jaf bija u laqas bis-solda. Ara kull filgħodu l-istess ħaġa. Kif jistembaħ jgħidli ħajjillarga l-5 minuti bl-arloġġ u jisparixxi. Mbagħad jitfaċċa meta tiġi inti bliker. Ma diċini li kull min jiġi f'dan l-isptar jinħakem mill-virus tal-imħabba. Hawn di għalik ħuda. U issa di xritta. Mbagħad, kif spiċċat il-biċċajt? Isma' li ieħor. Iva, jidli ġan. U spiċċa biex għamil waħda mill-isbaħ bużullot li jaf jagħmel Dr. Hozos. Dr. Hozos bħalissa. Dr. Briffa. Għax da waqt li konna qegħdin nitħattu. Sintendi wara l-daħħaltilhom it-tet. Jien, ners vassallu. U Dr. Jelly daħal jiġri ċensu għallinna l-mara tiegħu ċetta waqgħet tfixklet f'saqajja. U Dr. Briffa għallu ħaddik iċ-ċuvett tal-karozza għallu biex tmur tara x'ġeġra għal-mara. Ara minn banda ferra qalbu tajba ta' dak it-tabib. Qalbu iva ma moħħu leta. Għaliex? U għax flok iċ-ċuvett tal-karozza taħħi ċuvett tal-iskrivanija tal-professur. Fej jagħmel l-affarijiet personali. Ara vera moħħu ara dak id-dorta. Issa biħa mhux li bħalissa fil-kamra tal-professur m'hemm imkien imsakkar. Le, qalbek tajba, ta' Josephine. Issa taf se nagħmlu ħanżommuk jumejn hawnhekk għall-osservazzjoni. Mbagħad wara nibatuk, ta' sabiħ. Josephine. Iva issa tiġi Josephine, ma stanna ftit, inti qed tħoss xi ħaġa differenti? Josephine. Ma x'inhi jiġrilek ħajt? Il-Franċiżi. Raġaw rekkonna Attus Zinedine Zidane, Ners Vassallo. Ners Vassallo. Isek ma trittaj li xejn, Bella. Eżatt ħanini, jena fejt idħol l-imħabba u s-serjeta li ġib maħ ma nifhimx. Ux. U minnix se nagħtik pariri fuq hekk? U għatla darban għala wieħed. Tinżel minn fuq li xkaffa u. Nir-renzo tiegħi ma nitilfux. Mill qed nara diġà nsejt li darba kien kordin. Le ma nsejġ, però ħallif li ser jibdel ħajtu. Wedek li sajra żan il-sienu. Wedek li sajżom ideh milli jagħti it-tapon. Naturalment, għalli mhux se jibqa' jagħti bladdoċ kif ġiġi. Sa jinsa li darba kien speċi ta' Rambo, ċittadinanza Maltija. Għalli wkoll li min jagħtih daqqa ta' ħarta fuq ħaddejh ix-xellugija. Jixroblu demmu. Isek għatwaqqad Zufiet, dak kollu li qed ngħidlek. Mhux veru ħanini, ara, għamel inti taf. Però di bis ngħidlek min jitwiled tont ma jmutx kwadru. U issa qalbi jagħmel li pjaċir, mur f'word numru 1 u għati titwila lil pazjent Oreste tajjeb hekk
Kolla sew. Grazzi qalbi. Suppost li wasal. U deġa qiegħataw bħalissa. Xej, tkellmu u joqmos Marilli. Għata kemm kien irrabjat meta bdejt noħodu l-pressjoni. Kien qisu jew. Isma' jien illum se noqgħod magħkom. U għal darba x'fijar sa jiġri murara. F'kelma waħda rridu nifhmuha hi, ħadd ma jieħu pjaċir bil-laqmijiet. Isma, ara dik ta' ċensu żatat toqodlu benġuta, propja ċensu żatat tal-istorja. Ta' xfejn kien Ġovan. Insomma, jiena l-istess la xiġifieri jiena Dr. Carmelo Briffani ġindirizzat bil-qa. Mhux Ġovan il-perċimes ta' kollox. Dorkom tridu tajdu li. La verità offende, dottore. Insomma, jiena di tal-laqam xorta ma doqlix. Umbat l-individwi li għandhom id-dottoratu xi pożizzjoni għoli fil-mediċina xkull waħda. Aj, ma xbarma. Ajwa, Brim. Brim, għawi. Ġovan, int qed tħoss li qed inħossinu ukoll? Għandi Brim ukoll. Illa bixxi.
kif qed tajt. U naturalment dan Oreste Balzan b'xi mod sar jaf li fl-uffiċċju ta' Dr. Paul Bonello kien hemm kaxxa mimlija soldati ta' żmien ir-Rivoluzzjoni Franċiża, u banali kemm hu banali fassar pjan biex jisraqhom u jagħmilhom tiegħu imħabba il-fissazzjoni li kellu fuq dan is-suġġett. Naturalment issa intom qegħdin tistaqsu x'passi dixxiplinarji sa tieħu l-amministrazzjoni tal-isptar, u veru. Jiena bħala direttur ġenerali jidirli illi ma għandi nieħdu l-ebda passi fuq dan il-każ. Biss nissuġġerixxi illi Balzan jintbagħat fi sptar għal kura differenti mill-li qiegħed jieħu hawnhekk. U qabel ma nagħlaq din il-konferenza stampa, nixtieq qabel xejn infaħħar u nirringrazzja l-Sur Spiteri hawnhekk illi kieku ma kienitx il-ħila tiegħu qatt ma konna nkunu nafu illi Oreste Balzan għandu bżonn kura differenti. Sinjuri ġurnalisti, netlobkom applaus kejken il-ċessu Zatar. Waj ma titkessax jinqas kapax nimżaġġi tan-nuċċali. U daqshekk taf. Dak il-bib jekk joġobkom. Waqt li kif qed tajt ġens, jekk inqaxlu l-suf u naħħu l-vuċi u xoċna li għandu, ma jibqax li b'tifel